Sera ta' tajba minn hawn niftitieħu sejn il-qahdejja x'għandara Sonja Young. Sonja Young irtirat mill-professjoni tagħha ta' preżentatriċi radiofonika ftit tax-xhur ilu. Kif inhi għaddejjek? Kif inhuma l-ewwel ġimgħat tagħha bħala pensjonanta? X'qiegħda tagħmel id-dar? Kif qiegħda tgħix din il-ħajja ġdida? Dawn huma kollha mistoqsijiet li ser inpoġġi lil Sonja Young minn hawn ftit ieħor meta tingħaqad miegħi. Iqpa' hemmhekk. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Unicov. Dermalex. The new Seat Arona. At Continental Cars. DeLonghi dehumidifiers. Minant Ultimate. Iceland. Sensara Malta. Collier's Greek yogurt. Is-sera ta' tajba nilqakom għall-aħħar prime time ta' din il-ġimgħa. L-ġimgħa llum 2 ta' Novembru min jaf x'għandkom preparat għal dan il-weekend, min iċċelebra Halloween il-weekend li għadda, min ħajċċelebraħ dan il-weekend, aħna ta' prime time iddeċidejna li niċċelebraw billi nżejnu biss dakinhar tal-ġurnata ta' Halloween nhar l-erba' li għadda l-qpija ma' milna xejn iktar. Wasal il-ħin sabiex nilqaħdejja il-mistiedna tal-lejla. Fil-fatt hija preżentatriċi b'karriera twila radiofonika tal-fuq minn 25 sena. Kun joma, iżomma dejjem zazuwa. Nil-qahdeja lil Sonja Young. Nsellim lek, Sonja. Nsellim, kif għawin. Grazzi għadda tal-lilqaj fil-sedina, tijaj? Grazzi lilek fil-sedina. Tista takkomoda ruħek, tista takkomoda ruħek. Sonja, għandi bżon nir-reġistrak malajr fuq il-reġistru ta' prime time. Isemmu kun jom? Sonja Young, miż-żewġa, ma' moċebba. Għanniz lek jangin, maċkun ħat jang bjafek. Mela, mela. Data ta' twelit? 22 ta' wissu, 1957, ġifiri jista ta' ftaman dizminu kol. Uwi, mismani, mux li kien nkun daqs ikun kun għad nibħalek, jena. Fejn intim wilda? Pieta. Pieta. Residenti. Taġbix. Taġbix. Professjoni. Xandara, naħseb nibqa' xandara u xejn ta' xandara. Taqsekku. Ekku. Però Sonja, ftit ta' xhur ilu irtirajt b'mod uffiċjali. Eħe. Ekk, kif kienu l-ewwel xhur? Kienet qabża li ħadd għax iddeċidejt li nibqa' d-dar noħu l-ħajja iktar bil-mod. Forsi ddeċidejt malajr ukoll. Però qed insib li fejn fil-bidu li ħadd id-deċiżjoni bdejt nibża' minnha. Qed insib li l-fatt li nista' nagħmel li rrid meta rrid kif irrid dak li m'għamilx ħajti kollha. Naħseb li qed toġobni l-ħajja. U qed nagħmel affarijiet bħal ifhimni li forsi qabel ma kellix ċans għalihom. Allura nista' noħodhom easy u nagħmilhom fil-ħin tiegħi u kollox. Għandek iktar libertà żgur, ġvera. Eħe, eħe. Però l-iktar li qed ngħidlek jekk qomt fis-sitta ħriġ nimxi fis-sitta, jekk qomt fis-seba' ħriġ nimxi fis-seba', tagħmel li trid. Sonja, żgur li l-aħħar programm kien hekk emozzjonali, le? Eħe, l-iktar li emozjonani kien hemm it-tekniku u niftakar qed nipprova għamilt xi punti biex nipprova noħroġ ovvjament il-punti li xtaqt noħroġ bħala ringrazzjamenti, imma kien hemm it-tekniku u rajtu qiegħed għajnejh bidmuħ hekk speċi. U mbagħad ġi għannaqni u mbagħad nfqajt nibki wara amma dak il-ħin żammejt soda anke ma' semija żammejt soda, imma ovvjament timmissja bil-forsu. Għajmin fi kif Marzu konna laq 27 sena għandin xandar, ġifieri bil-fors timmissja xi ftit. Hekk x'kienet ir-reazzjoni tas-segwaċi tiegħek meta saru jafu li ħadd irtira? Ifhimni, ħafna minnhom bdew iċempluli u jgħiduli forsi jfakruni wkoll xi aneddotu meta stajt kont ta' għajnuna għalihom u hekk. Li jien dejjem ngħid għawin li inti xandar bħali. Li ix-xogħol tagħna ma jaqafx mal-programm, ġieli inti tkun qed tagħmel programm, tgħid imqar kelma, tgħaddi imqar messaġġ. Fejn inti tista' tgħinhom lin-nies, allura jfakruk f'xi aneddotu jew inkella x'imkien fejn għenuk. U inti tħossok forsi fulfilled li tgħid eħe wasalt. U daw kienu semmija li bdew iċemplu li speċi jgħiduni jagħtuni dal-feedback. Allura kienu qed jemozzjonawni xi ftit ħakku dan. Mhux hekk, mhux hekk missulek xi ftit l-emozzjonijiet hux vera. Grazzi għal fjur di vita Anna Peppato Cheese Platter hawnhekk għandu posti in-naħa l-oħra. Sonja, kemm ilek miż-żewġa? Inni miż-żewġa 40 sena fi frar li ġej, fi tlieta ta' frar li ġej għalajli. Fejn kontu mortu qamar rilasel? Morna, Londra, Pariġi u Ruma. Londra iż-żewġna l-ewwel nett. Għaliex iż-żewġna fit-tlieta ta' frar?
għaxidna morru dog show. Jina għal-raġel fissati fil-klip. Kif rajtni reazzjoni ta' Nelly u ġveri. U għal-kabel ma' bdejna. Eżattament. U speċi, allora għazilna li nizzewġu fi frar għal-kesħa biex morru Crafts. U mbagħad bqajna sejrin Pariġi u mbagħad morna Ruma. Kienet dawra sabiħa. Ħanmun extravaganti kien għal dak iż-żmien. Konna tnejn il-Maler Malta, allura kellna l-biljettijiejn ukoll. Jien ma tantx xi waħda li nħobb insifer esaġerat. Però ħanimun ħadna gost, ħlif apart il-kesħa li kien hemm għax fi frar ovvjament tkun kesħa ftit mhux ħażin. Għandkom żewġ tfal. Min ħall-karattru tiegħek? Naħseb iktar Niki. Niki huwa l-kbir. L-kbir. U Stefani naħseb iktar iktar il-missiera, missiera aktar. Għawek għedin naraw ritratta ta' tal-familja bin nepotijiet. Ekku, hemmhekk konna għawdex. Min kien l-iktar imqareb meta kien żgħir? Naħseb mhux imqarbin, naħseb ma kinux imqarbin li tgħid imqarbin, naħseb li kien Niki kien iktar impulsiv. Niki li ħarġlek mill-karozza kien? Eżatt. X'kien għamillek eżatt? Dakka mort kellu bżonn xi crayons jew colors ma niftakarx kienu dak iż-żmien. U għatlu mela kompli l-homework, għatlu ħammur kien hemm il-papa ovvjament id-dar u għatlu mela kompli inti għatlu ħalli jien imur nixxilek. U jiena inżilt fil-karozza, start jgħid mortant l-stationer biex nixtri daw il-crayon, jew il-colors kien li kellu bżonn. F'daqqa waħda ma li waqaf il-karozza. Da t-tifel mil-boot, mil-boot tal-karozza. Ġbir daħallek, mil-arba kontat. Għalli, surprise, u jien dakin imma l-qata li tani, ma etnajlek, da għasnaf xħassej dak il-war, ovvijament, tħakna. Mxek, ma dak il-ħin. Vera, ħasadniki. Son, jallum il-ġurnata nanna, nanna ta' tnejn, nanna tradizjonali u nanna moderna. Nanna moderna, jien anka mamma moderna ta' imma, naħseb li nanna moderna naħseb. Nanna moderna. U d-dar għandek sitt ċiwawas. Ekku. Min jafxu ġieħta ras biex nsibilhom l-isem, biex sibtilhom l-isem. L-ismiet mhux daqshekk diffiċli għax normalment inħallu f'idejn it-tfal. Għax inkellek nażluhom aħna u ma joġbuhomx, speċjalment Stefani. Stefani tkun. Hawnhekk qegħdin naraw wieħed minnhom x'ismu. Dik Berry dik. Berry. Għax Blackberry allura sew dan Chucky dan. Chucky. Chucky. Imqareb ċaki għandu ħarsa ta' mqareb. Ma nafx għalfejn kif rajt ir-ritratt nimmaġina żgur. Iva u nar fuq ruħu. Lid-darb sitt ċiwawas meta ddoq il-qampina. Ajjat, storbju. Imma mbagħad joqogħdu tax tremu ma huma biex jifirħu. Jiena dejjem ngħid il-klip kif idderrihom. U eħe, storbju jkun hemm, imma mbagħad joqogħdu jikkalmaw ġifilla darba jidraw, ma dan il-klip jinpuġafu. Isma' minnu l-iktar żaqqiq minnhom? Minnhom kollha? Naħseb sushi, I would say. Ismu mija, u sushi. Ismu tal-ikel. Ismu fajla, fajla. Ismu sushi għat hu għoz zgur b'dan il-rigal zeħr li għandi. Għalikom għax fil-fat, grazzi għal Royal Canin, għalikom għanna pet food ovvjament adattata ċiwawa sabiex fil-ġranet li ġejjien, is-sitta li huma jistgħu jieklu kważi kważi isnin kunet noħroġhom jieklu jien. Ħelwin, ħanajdek. Żgur ibusuk ma dejra. Eżatt, ġifieri issa trid tibgħat li naqa' ritratti tagħhom jieklu tajjeb. Fatina r-raġel tiegħi tant iħobb il-klieb li kull holiday kważi tkun abbinata mal-klieb. Mal-klieb. Allora fint? Iktar kmin semmejna żmien li inti kont taħdem mal-linja nazzjonali tal-ajru. Irnexxinna nsibu dan ir-ritratt ħellu tiegħek bl-uniformi meta kont għadek żagħżugħa. Ħana rawh flimkien. U kont għad niżgħira sew. Kemm kellek żmien hemmhekk Sonja? Hemmhekk kelli naħseb xi 20. 20 19 going on to 20 hemmhekk. Għax dik l-ewwel uniformi li kellna tal-Ermalta kienet. Żgur li għandek memorji ċari tal-ajruport l-antik. Iva, no għandi memorji fuq it-tanoj pereżempju, it-tanoj kienet id-ditta li kienet tagħmel dawk il-speakers għaw biex nitkelmu u konna għaddejjien, konna nkunu għaddejjien f'daqqa waħda jew imur id-dawl jew imur it-tano jiġu. Kien differenti ħafna iktar mill-lum bit-teknoloġija kollha li kien hemm. Il-scales pereżempju għaw il-miżien li jiżen il-bagali jien jaf kemm il-darba kollok il-passiġġieri iżommulek hekk biex ma jiżinx kemm suppost u min tibda tara l-miżien sejjer hekk taf u tibda tgħidlu lest. Nistejt? Ta' t-zonkar, mux vera. Eżattament, biex ma t-tlifx il-ċismu għaw il-passiġġiri, tkun bil-erra, ma. Imma konna nitħu ġifiri, xumma minna li jom li għetja d-dug bizmin, menti inti. Memori zgur li t-tqa t-ozza, mux vera, Sonja. Għalli kandi challenge zejra, jessa wasal il-ħin ta' kontra 30 sekonda VIP. Sonja, trid tagħżel bejn numru wieħed u n-numru ħamsa.
Numru 4. Numru 4. Maħu kem 30 sekonda għalik? Li ma tkunx ta' fejt li pass. Alright. Tajjeb. Kif inti fuq arfin ġenerali? Tajba, ma neċita ruħi u nibza mill-ismijiet l-iktar nibza f'ħafna. Oh, les, ma nisonja, waqaw tan tajru plan u nkisru tan papuri. Moħu kem il-ħin ser jitlaq issa, ara tlaqna. Immultiplika 8 bit-8. 64. Tajba, fil-ma pajis tintuża l-munita bat. Pass. Jam il-lejlek it-tabib biex tixtri l-medicina minn l-ispiżjar. Riċetta. Proset. Skittles Strike Ulejn huma kliem tekniku tal-ema sport. Tal-bowling. Tajba. Waħda tiswa 100 u xejn jiswaw 2. Waħda tiswa 100 u xejn jiswaw 200, skużawni. Waħda tiswa 100, pass. Spiċċanna l-ħin. Ħana raw nara kmerna xelek iġġib tal-bin. Jada 30 sekonda ma lajja, dux vera. Wahda, tnejn, tlieta, Morna, tajjeb, tlieta. Proset ħafna Sonja, jena nirringrazzjak tal-li ġejt tiltaqa miegħi il-lejla. Fil-fatt grazzi għal Unisouth għalik għandna non-medical lozenges sabiex toħodhom miegħek id-dar għall-ġranet li ġejjin, kif ukoll grazzi għal Fjord di Vita cheese slices għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' dawn il-cheese slices li jagħmlu lek il-ħajja iktar faċli meta tiġi biex tipprepara s-sandwiches. Kif ukoll sabiex tirrilassa grazzi għal Kiwi Spa għalik għandna numru ta' trattamenti Kiwi hekk tmur meta trid inti f'dan l-ispa tirrilassa ssib naqra ħin għalik innifsek forsi wara li tmur xi mixja issa li għandek naqra iktar ħin f'idejk tista' tgawdi. Tista wkoll, interessanti, interessanti. Sonja, grazzi għal jugi ti għalik ukoll għandek selezzjoni ta' organic teas issa li ħajbda jiksaħ it-temp żgur li nieħdu gost nieħdu kikrate e kalkwit fil-għaxija forsi qabel norqdu anke fil-għodu ġwer. Grazzi ħafna Sonja u l-komplement tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi mid-dar qegħdin inħeġġukom sabiex tibatulna ritratti ta' ħbib tagħkom jew tal-familjari tagħkom riqdin sabiex tkunu fiċ-ċans li terbħu coffee machine DeLonghi grazzi għal Ultimate. Iva, il-kompetizzjoni hija li intom tieħdu ritratt tal-ħbib tagħkom jew tal-familja tagħkom waqt li jkunu riqdin imbagħad tibatulna permezz ta' Facebook Owen Bonnici messaġġ privat u tkunu fiċ-ċans li terbħu coffee machine DeLonghi grazzi għal Ultimate. Din il-kompetizzjoni tagħlaq il-ġimgħa d-dieħla għalhekk jekk beħsibkom tipparteċipaw tal-lux għall-aħħar. Ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ċ-ċans tagħkom li terbħu il-jackpot ta' Primetime fi Fuel Animed.